Fl-aħħar xhur il-ħaddiema mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi wettqu bosta xogħlijiet biex neħħew periklu li kien qiegħed jinħoloq bi blat li kien qiegħed jitnawwar fit-Triq L-Istazzjon Fl-Imtarfa. Ix-xogħlijiet saru b'nefqa ta' 120,000 euro u saħħew is-sigurtà mhux biss għas-sewwieqa li għaddu minn din it-triq iżda wkoll għal persuni li jħobbu jmorru jimxu f'dawn l-inħawi sbieħ ta' din il-lokalità. Il-Perit Mario Ellul li kien responsabbli mill-proġett qal li din il-problema ġiet indirizzata b'tip ta' konkrit li nżabaħ biex jintegra mal-blat eżistenti waqt li ttieħdu qatt ta' kampjuni tal-blat qabel ma sar dak li jissejjaħ rock bolting biex jimmassimizzaw u fl-istess ħin jassiguraw li ma ssir l-ebda ħsara. Fl-istess waqt twaħħlet xibka tal-azzar ta' madwar 900 metru biex jiġi evitat kull periklu. L-interventi għamna żewġ tipi ta' interventi, wieħed minnhom huwa shotcreting illi jaqqat il-blat kollu flimkien u ma jħallihx iktar jiddeterjora u jaqa'. Kif ukoll protezzjoni permezz ta' xibka tal-stainless steel illi jekk jaqa' xi ġebel dan jinżamm minn din ix-xibka u ma jaqax fuq il-karozzi jew fuq in-nies, eċetera. Il-proġett inkluda wkoll il-ħolqien ta' passaġġ pedonali segregat ma' triq, titjib fis-sigurtà tat-taraġġ li jagħmel ma' triq u twaħħil ta' dawl adegwat. Akkumpanjat mis-Sindku tal-Imtarfa Daniel Attart u l-Kunsillieri tal-Lokal waqt iż-żjara fuq il-land tax-xogħol, il-Ministru għall-Infrastruttura BORG qal li dan kien investiment ieħor għall-komunitajiet. Bħala gvern nisimgħu l-komunitajiet, nisimgħu t-talbiet tal-kunsilli lokali li fl-aħħar mill-aħħar kun qed jitkellmu fisem ir-residenti. Residenti tal-Imtarfa kellhom id-dispjaċir li ma jistgħux jibqgħu jgħaddu minn din it-triq minħabba l-periklu. U allura l-interventi li saru dan se nkomplu nagħmluh biktar investiment infrastrutturali fil-komunitajiet tagħna, speċjalment fejn tidħol is-sigurtà. Il-Ministru BORG qal li bħalissa id-Dipartiment għaddej b'ħafna riċerka u xogħol biex iwettaq dawn ix-xorta ta' interventi bħalma sar f'Arlapsi u St. Peter's Pool f'Delli Mara. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.